Raġel ta' 31 sena ammetta li kien qed jeddet il-Kummissarju Ewropew Helena Dalli kif ukoll personalitajiet Maltin li jaħdmu fuq ir-radju. Travis Xwiereb minn Santa Venera ammetta li fil-31 ta' Lulju daħal fir-residenza tal-familja Dalli f'Marsa Scala u ħalla basket bidroga u nota ta' teddida fuq l-adba tal-bib ta' barra. Każ li kien ġie żvelat mill-Gazzetta Il-Mument u li dwaru għal ġimgħat sħaħ il-Kummissarju tal-Pulizija ma għamel assolutament xejn. L-avukat illi der għal-familja ddikjara li Helena Dalli u familta kienu imwerbra b'dan l-episodju u xtaqu protezzjoni. U dim il-Maġistrat Janna Minkallef Stafraċ il-Pulizija qalet li l-akkużat kien qalilhom illi kien ra l-boxer Conor McGregor ħireġ mir-residenza u kien propju għalhekk li xtaq iħallilu rigal fuq l-adba. Stqarri li ma kienx jaf li residenza hija tal-familja Dalli u ma kellu l-ebda intenzjoni li jagħmel xi ħsara personali. Fil-qorti ntqal ukoll li din ma kienx l-ewwel darba li Xwiereb għeddet xi persuni fosthom personalitajiet Maltin li jaħdmu fuq ir-radju. Mal-Pulizija Xwiereb qal illi meta kien jisma' xi diskussjoni u intervista fuq ir-radju minn dawn il-persuni kien jaħseb li qegħdin jirreferu għalih. Il-qorti ordnat li s-sentenza tingħata la darba jitħejja pre-sentencing report mill-uffiċjal tal-probation dan wara li d-difiża ddikjarat li l-akkużat huwa skizofreniku u jeħtieġ jingħata kura psikoloġika. Intqal ukoll li Xwiereb kien rikoverat għal diversi drabi fl-Isptar Monte Carmeli. Travis Xwiereb der assistit mill-avukati Roberto Spiteri u Michael Xriħa. Għal-familja Dalli qed jidher l-avukat Franco De Bono u Marion Camilleri.